Klip minn din is-sezzjoni kif ħa naraw fl-ewwel parti wirja ta' obbedjenza u aġilità u iktar tard ħa naraw kif jistakel ukoll jinflares ta' persuna u kif ukoll fit-tfittxijiet li jsiru. Kif tafu kull membru tal-korp ta' din is-sezzjoni huwa niseħulu Doc Handler ikollu l-kelb tiegħu hawnhekk pulizija jiġi jassel qatt kelb lilu. Fej ovvjament dik tinbena bond speċjali bejn il-kelb u l-dog handler hija importanti nassistu wkoll l-drug squad fejn ngħinuhom fejn isiru tfittxijiet kemm ġewwa residenzi, kif ukoll ġewwa vetturi fi postijiet fil-miftuħ u ġewwa postijiet fejn ikun hemm mezzi ta' trasport. Din hija kelba il-kelba Kaja tar-razza Belgian Shepherd iktar magħrufin bħala Malinois qed narawha tagħmel il-kangu. Dan kif qed taraw illum dan huwa xogħol sekondarju ta' din it-taqsima, kien qed tagħmel ir-rowl. Kaja issa tikber nara għandha madwar seba' snin ilha 8 snin, ġifieri Kaja x-xogħol tal-kelb normalment jieħu jtik madwar 9 snin 10, ġifieri imbagħad tibda taħseb biex tibda replacement, ġifieri jekk tuqgħod taħseb il-working life expectancy tal-kelb hija piuttost qasira, 9 snin 10. Meta tqis li titkellem il-kelb u qabel sena sena u nofs żgur mhux ħa jkun fi statu li jkun operattiv. Però kif qed ngħidilkom barra sessjoni klip li jfittxu drogi għandna klip ukoll li jfittxu materjal splussiv, materjal splussiv fejn assistu l-iskwadra ta' kontra tal-armata hija l-OD fejn dawn huma l-isperti fejn jiħħendiljaw materjal splussiv. Però huma biss fil-klub tal-pulizija li jagħmlu dat-tfittix li aħna naħdmu mod konġunt mal-Armata ta' Malta fejn isiru tfittxijiet kemm fejn ikun hemm theddida ta' bomba qed nisejħulhom bombs.